Għal xi żmien kien hawn twemmin li l-Malti huwa ta' nies il-Feniċju, twemmin li warajh kellu motivi politiċi u ideoloġiċi. F'din ir-rokna se nindagaw aktar fid-dettall f'dan il-mit. Il-Feniċi oriġinaw fil-vant tal-Mediterran minn fejn illum insibu l-Libanu, però dak iż-żmien ma kienx hemm pajjiż wieħed u ma kienu jiġu minn numru ta' bliet fejn kull belt kienet stat għaliha. Kienu nies li kellhom kultura kbira, fil-fatt kienu magħrufin bħala baħħara mill-aqwa, kellhom il-Mediterran qudiemhom u nistgħu ngħidu li sfruttawh tajjeb ħafna, kienu magħrufin għall-industrija tal-insiġ li kellhom u kienu magħrufin ukoll għad-drapp, għall-kulur ta' drapp vjola li huma kienu jagħmlu li kienu rnexxilhom jiskopru kif jagħmluh mill-bebbux, minn ċertu bebbuxu tal-baħar li kellhom fuq il-kosta. Kienu magħrufin ukoll għall-metodi tal-agrikoltura li kienu jużaw. U fost l-oħrajn jibqgħu magħrufin il-Feniċi anke għall-invenzjoni u għat-tixrid tal-alfabet. Kellhom alfabet ta' 22 konsonanti li tant kien tajjeb biex ngħidu hekk li influwenza wkoll l-alfabet Grek u aktar tard anke lill-alfabet Latin. Madwar is-sena 1000 qabel Kristu, il-Feniċi bdew ibaħħru fil-Mediterran u jinnegozjaw jagħmlu l-kummerċ mal-pajjiżi li jkunu marru fihom. Sintendi l-ewwel bdew b'dawk li kienu qrib bħal ngħidu aħna Ċipru u baqgħu għaddejjin mixjin lejn il-punent tal-Mediterran f'pajjiżi oħra fosthom Malta, baqgħu mixjin anke sa Spanja u hemm min li ħarġu mill-Mediterran u telgħu anke sal-Ingilterra. Fis-seklu 7 qabel Kristu stabbilew kolonja kbira f'Kartaġni. U din il-kolonja ta' Feniċi bdew jirreferu għaliha bħala l-Puniċi u l-sin tagħhom bħala Puniku. Minn hemmhekk ukoll baqgħu jespandu marru anka naħa tal-punent ta' Sqallija u naħa t'isfel ta' Sardenja. U sintendi minn hemmhekk ukoll baqgħu ġejjin Malta ukoll. Il-Feniċi f'Malta ġew għal-ħabta tas-seklu 8 qabel Kristu, perjodu li żamm sas-sena 218 qabel Kristu. Meta mbagħad fit-tieni gwerra punika ir-Rumani rebħu dawn il-gżejjer. Però għalkemm data storika tgħidilna semminna 218 qabel Kristu, nafu li żgur il-kultura Feniċu punika baqgħet karkar ħafna u ħafna aktar minn din id-data. Pereżempju nsibu xhieda ta' Diodorus Siculus fejn fis-sena 100 qabel Kristu jirreferi għal gżejjer Maltin bħala kolonji Feniċi minkejja li konna taħt idejn ir-Rumani. Għandna wkoll imbagħad prova mill-Atti tal-Apostli fil-parti miktuba minn San Luqa meta jirreferi meta ġie fil-Miġġa ta' San Pawl f'Malta fis-sena 60 wara Kristu fejn jirreferi għal Maltin bħala barbaroj. Xi fisser dan? Ifisser li il-Maltin ma kinux jitkellmu l-Grek u lanqas il-Latin. Allura l-mistoqsija toħroġ weħeda biex kienu jitkellmu. Naħsbu li l-Maltin kienu għadhom jitkellmu fis-sena 60 wara Kristu b'xi forma ta' puniku aħħari. Instabu wkoll numru ta' skrizzjonijiet miktubin fuq il-ġebel ta' Wali wieqaf, skrizzjonijiet osra bil-Feniċju l-aktar bil-Puniku, bil-Neopuniku li kienu dediki lill-Allat u kienu wkoll skrizzjonijiet funerarji. Nistgħu nsemmu wkoll anke Ċippus li l-istoriċi jiddatawh għat-tieni seklu qabel Kristu, dara fil-fatt kienu żewġ gandelabri kienu dedika ringrazzjament lill-Alla Melkart, kienu kommissjonati minn żewġ xaħwa biex jirringrazzjawh tal-li sema talbhom. Imma l-aktar importanti fihom hija li dawn kienu bilingwi, kienu bil-Puniku u bil-Grek, allura bis-saħħa tagħhom seta' jiġi ddeċifrat l-alfabet Feniċju. Minħabba dan kollu biex ngħidu hekk dittinbet it-teorija li n-nisel tal-Maltin kien ġej mill-Feniċi u l-Malti ġej mill-Feniċju u mill-Puniku. L-ewwel wieħed li rrefera għal din it-teorija nistgħu ngħidu li kien Quintinus fis-seklu 16 fejn jgħid li l-Malti huwa il-sin Puniku.
Ta' din il-fema kienu kol Bosio li jgħid li il-Maltin kienu kapaċi jifmu xi kliem bil-Kartaġiniż u anke xi kliem Bibliku. Wara jinsibu kol Majus li kiteb lista ta' kliem bil-Malti u li għalih kienu kampjun ta' kliem li serva ta' kampjun ta' kliem bil-Kartaġiniż. Insibu wkoll il-De Soldanis li kien jemmed din it-teorija tan-nisel puniku fil-Malti fejn jiktiblek il-grammatika tiegħu della lingua punika u aktar tard id-dizzjonarju tiegħu damma ta' kliem Kartaġiniż, jiġifieri l-isem stess tagħhom dawn juru l-fema ta' De Soldanis dwar l-oriġini tal-Malti. Fil-waqt li m'għandniex evidenza biżżejjed biex ngħidu li n-nisel tal-Malti huwa Feniċju Puniku, però teżisti post-evidenza lingwistika li turina li il-Malti, li n-nisel tal-Malti huwa l-Arbi Magrebin. U din il-fema fil-fatt kienu diġà ħadnuha Gianfrancesco Abela, vassalli, kif semmejna fit-tieni perjodu tiegħu, kellek il-Gesenius, studjużi bħal Gesenius u Xtume li kienu tal-opinjoni li l-oriġini tal-Malti mhuwiex il-Puniku. Tajjeb hawnhekk ukoll insemmu l-istudju ta' Prospero Grek li jismu Are There Any Traces of Punic in Maltese li ixebbaħ il-Malti juri x-xebħ li hemm bejn il-Malti u t-Tunezin f'livelli differenti lingwistiċi. Ġifieri bħala konklużjoni nistgħu ngħidu li llum m'għandniex provi konkreti li juru li l-Malti ġej mill-Feniċju. Jista' jkun hemm fadal xi traċċi għax wara kollox il-Feniċju, il-Puniku, l-Arbi, il-Ludi huma l-koll il-sna semitiċi kellhom ġenitur komuni li jissejjaħ il-Proto-Semitiku. Illum nistgħu ngħidu li l-istudji tal-Malti reċenti juru r-rabta tal-Malti mal-Arbi Magrebin. U l-aktar studji reċenti jgħidu li n-nisel tal-Malti huwa l-Arbi Sqalli li hija varjetà ta' Arbi li kienet mitkellma fi Sqallija bejn is-seklu 9 u s-seklu 13 wara Kristu. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.